Il-qorti waqfet l-attentat minn wieħed mill-akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Alfred De Giorgio, li prova jwaqqaf lill-FBI milli jagħtu x-xhieda tagħhom fil-kawża dwar il-qtil tal-ġurnalista. L-imħallef Lorraine Schembri Orland spjegat l-attentat ta' De Giorgio bħala wieħed fieraħ u bbażat fuq argumenti mġebda. De Giorgio ibbażi l-argumenti tiegħu fuq il-fatt li l-esperti barranin kienu qed jaħdmu flimkien mal-espert tal-IT Martin Bajjada, ħidma li kienet kruċjali li waslet għall-arrest ta' 10 min-nies li 3 minnhom tresqu il-qorti akkużati biqtil. L-argument tal-avukat ta' De Giorgio kien li minħabba li l-espert tal-qorti kellu fil-passat tiegħu reat kriminali u li l-qorti titlob li l-esperti tagħha jkollhom kondotta tajba, il-ħatra tiegħu kienet kompromessa. L-argumenti ta' Alfred De Giorgio ġew sfidati mill-avukat Maurizio Cordina mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali li ddeskriva din il-mossa ta' Alfred De Giorgio bħala mossa iddisprata biex ittawwal iż-żmien jew saħansitra jipprova iwaqqaf il-proċeduri fil-konfront tiegħu.